Is-siġillat il-ftehim settorali bejn il-Gvern u l-Union tal-Għalliema li permezz tiegħu is-sistema edukattiva ta' pajjiżna se tkun qed tibda paġna ġdida u toffri tagħlim ekwu u ta' kwalità li tirrifletti l-bżonnijiet ta' pajjiżna llum u għada. Fl-iffirmar kien spjegat kif dan il-ftehim se joffri kundizzjonijiet ferm aħjar għall-għalliema li minbarra żieda tajba fil-paga se jingħataw aċċess għal iktar riżorsi. Il-President tal-MUT Marco Bonnici qal li tul in-negozjati dejjem żammew f'moħħhom li jtejbu l-kundizzjonijiet tal-edukaturi li ssir ġustizzja magħhom u li jagħtu l-aħjar servizz lill-istudenti. Dan huwa ftehim li qed jinvesti fl-edukazzjoni. Investiment fl-edukaturi u investiment fl-edukazzjoni. Ġifieri finalment dan ħajsarraf ukoll fl-edukazzjoni aħjar f'servizz aħjar lill-istudenti u anke fuq viżjoni għall-edukazzjoni għal 5 snin li ġejjin. Dan huwa ftehim ta' 5 snin u qed joffri wkoll viżjoni ġdida għall-edukazzjoni. Is-Segretarju Permanenti fil-Ministeru għall-Edukazzjoni Frank Fabri innota kif dan il-ftehim se jiftaħ iżjed opportunitajiet għall-edukaturi u se jġib sillabi iktar relevanti u komdi kemm għall-għalliema kif ukoll għall-istudenti. Se jinbidel ukoll il-metodu tas-sessjar tal-istudenti biex nifhmu aħjar il-ħiliet tagħhom. Barra minn hekk bit-tneħħija ta' xi eżamijiet se jiżdiedu b'50 is-sigħat ta' tagħlim. Dan flimkien ma' aċċess għal fond tar-riżorsi, konsiderazzjonijiet dwar in-numru ta' tfal fil-klassi u x-xogħol ta' kull għalliem. Dan kollu aħna qegħdin nistennew li l-professjoni tal-għalliema tissaħħaħ ħafna iktar, nattiraw iktar żgħażagħ leha u allura id-diffikultajiet li konna qegħdin inħossu matul dan iż-żmien inkunu nistgħu nindirizzawhom bl-aħjar mod possibbli. Hemm ukoll il-ħsieb li jinbidlu s-sillabi biż-żieda ta' suġġetti ġodda vokazzjonali. Il-Ministru għall-Edukazzjoni Evarist Bartolo qal li dan il-ftehim kien kruċjali għax ma jistax ikollna tagħlim ta' kwalità u studenti ferħanin b'għalliema bla dinjità u mhux ferħanin. Sostna li llum l-isfidi fil-klassijiet żdiedu u bl-istess mod li nippretendu ħafna mill-edukaturi rridu nikkonoxxuh bil-fatti. Dan f'sistema edukattiva fi ħtieġa kbira ta' bidla biex minn waħda reġimentali li tobdi flami qed issir waħda iktar inklusiva u kreattiva, b'sillabi flessibbli u mhux eżaġerati biex il-lezzjoni qatt ma tkun ġirja sfrenata mas-sillabu. Is-sillabi qegħdin hemm għall-istudenti, mhux l-istudenti għas-sillabi u jien dejjem ngħid ma nemminx li hemm tfal li mhumiex tajbin għall-iskejjel u għall-iskejjel li jridu jsiru tajbin għat-tfal u nemmen li dan il-ftehim se jgħin biex l-iskejjel isiru tajbin għat-tfal. Ejja narfu it-talenti differenti li għandhom it-tfal tagħna u niżviluppawhom.